Għall-ewwel darba f'Jannar li għadda, id-depożiti tal-familji mal-banek lokali qabżu 17 biljun euro. Ir-rapportat dan il-Gazzetta llum li kwotat dawn iċ-ċifri minn statistika tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Ġie rrappurtat li tfaddil tal-familji mal-banek lokali kien 29 miljun euro aktar minn dak fix-xahar ta' qabel, jiġifieri f'Diċembru, u kważi 6 miljun euro aktar minn dak irreġistrat f'Jannar tas-sena qabel. Fl-aħħar 3 snin id-depożiti ta' entitajiet tal-Gvern ma' banek lokali wkoll żdiedu b'aktar mid-doppju. Dan kif minn nofs biljun euro telgħu aktar minn biljun. F'dan il-perjodu żdiedu wkoll id-depożiti tal-kumpaniji privati mhux finanzjarji li telgħu 3 biljuni u 800 miljun euro. Dan ifisser li kemm il-kumpaniji privati u anke l-kumpaniji tal-Gvern żiedu d-depożiti tagħhom u dan jindika kemm il-qagħda finanzjarja tas-settur pubbliku saħħet. Lillum qalet ukoll li żieda qawwija fit-tfaddil tal-familji fl-aħħar snin insinifikanti meta wieħed jikkunsidra x-xokkijiet internazzjonali u l-effetti tal-inflazzjoni. Ta' min jinnota l-istudju tal-Bank Ċentrali Ewropew juri li l-familji bl-inqas dħul f'pajjiżna raw id-depożiti tagħhom titjib ta' kważi 3 darbit aktar mir-rata osservata fil-bqija tal-Ewropa.